6% ta' tfal f'Malta biss iħobbu l-ħut. Ħafna adulti wkoll jiskerħuh. Iżda dan mhux il-każ għal Marta, Lea u Amy li l-kull iħobbu l-lampuki. Għax taħseb importanti li għandna niklu l-ħut? Għax tajjeb għal-ġisimna. Għax huwa studentuz għal-ġisimna. Dawn it-tliet kejknin se jkunu minn tal-ewwel li jesperjenzaw il-Fish Fridays, proġett pilota li se jiskatta f'4 skejjel madwar Malta. Inti looking forward għalija biex tipprova xi ħaġa differenti u titgħallem iżjed? Aha. Uffiċjal fi dan l-Aġenzija Maltija tal-Ikel Justin John Camilleri spjega li dan il-proġett se jibda mit-24 ta' April. Fejn ħanibdew b'4 iskejjel, skola fil-ġimgħa, ħankunu qed inżuru l-iskejjel ta' Marsa Xlok, ta' San Ġwan, ta' Ħalaxa u tal-Imsida. Spjega li ta' kull ġimgħa nutritionist professjonali se jispjega dwar il-benefiċċji tal-ħut. Wara kok professjonali se jħejji porzjon ta' ħut differenti. L-idea tal-Fish Fridays hija kif qed tajjeb inti hemm żewġ objettivi. L-objettiv primarju huwa li nesponu l-itfal għal dieta aħjar fejn naraw anke nutrizzjon tal-ħut lokali. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Brian Vella żied li b'din l-inizjattiva se jkompli jiġi sostnut is-settur tas-sajt lokali. Minnaħa tagħha s-Segretarju Parlamentari għas-Sajd Alicia Buġeja Sajd qalet li dan il-proġett huwa kruċjali biex il-pajjiż jiġġieled ir-rata ta' obeżità fit-tfal fil-waqt jisponihom għal varjetà kbar ta' ħut li għandhom xjoffru l-ibħra Maltin.